Fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn, il-pulizija mill-iskwadra ta' l-RIU kienu involuti f'operazzjoni delikata li damet madwar 3 sigħat u li sfortunatament minkejja n-negozjati kollha issarfet fil-mewt ta' Edward William Johnston Irlandiż ta' 50 sena. Tul dawn in-negozjati fejn aktar tard sar magħruf mill-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu li l-Irlandiż kien qiegħed iġorr u jgħeddet lill-Pulizija b'arma falsa replika ta' Beretta, Johnston ammetta mal-uffiċjali li kien qatel lill-eks sieħba tiegħu. U miet aktar tard fl-isptar Mater Dei wara li ntlaqat minn tal-inqas 3 tieri sparati mill-pulizija wara illi dan ħepp għall-uffiċjal minnu. Din ċertament mhux l-ewwel darba fl-aħħar 30 sena li uffiċjali tal-pulizija kienu involuti fi sparaturi li sarfu f'imwiet. Fost dawn il-każijiet insibu il-każ li ħodna lura 12 ta' Lulju tal-1999 meta waqt hold-up f'bank fix-xatta Bormla seħed sparatura bejn il-pulizija u l-ħallelin wieħed minnhom Amedeo Brinkat jintlaqat minn tir tarma tan-nar fonu. Huwa kien tħalla l-lon it-triq bejn Marsa Xlok u Żejtun fejn minkejja li kien instab ħajm il-pulizija u minkejja l-kura medika li kien ingħata, Brinkat kien miet jiem wara fl-isptar Salluqa kaġun tal-feriti illi sofra. Każ ieħor jieħodna f'Diċembru tal-2002 u dan seħħ fi triq Joaquin Treganza f'Ħalluqa meta Melud Gmashor Salem inqatel mill-pulizija wara illi u kien qiegħed jgħeddet b'sikkin anzjan ta' 72 sena. Jidher illi l-Libjan kien prova jidħol fid-dar tal-eks mara tiegħu sabiex jaħtaf it-tarbija tagħhom u f'dak il-kjas u kommozzjoni li kienet inħolqot fit-triq quddiem il-pulizija dak iż-żmien tal-mowbajl il-barrani kien ħataf lill-anzjan jgħeddet illi joqtlu b'sikkina monqu jekk ma jħalluhx jaħrab ta' kienar ukoll. Il-pulizija kienet kostretta twettaq azzjoni illi żgur ma riditx. Imbagħad fl-2007, il-ġimgħa 4 ta' Mejju għal-ħabta ta' 11 ta' filgħaxija l-pulizija qatlu il-lil Sebastian Borch magħruf bħala Bastian tax-Xogħod permezz ta' 5 tiri ta' arma tan-nar f'Għall-Qormi. Sussekwentament wara illi seħħ il-każ, il-pulizija kienet spjegat illi Borch kien qiegħed jgħeddet lill-uffiċjali tal-pulizija permezz ta' sikkina wara li għeddet numru ta' persuni wettaq ħsara fuq diversi vetturi. Jidher illi minkejja twissiet tal-pulizija u kompla jeddet lil surġent tant illi l-uffiċjal ħassu f'periklu u konsegwenza tekk ġew sparati tiri lejn ir-raġel. Dawn huma biss uħud mill-isparaturi li fihom kienu involuti l-pulizija li ma sparaturi però spiċċaw issarfu fatalità.